Intkom dawk illi ħallejtulna pajjiż sabiħ frott l-araq ta' ġbinkom. Tfadlilkom ħafna xtofru. Tkun parti wkoll mit-trasformazzjoni li għandu bżonn dan il-pajjiż sabiex bħall-gvernijiet nazzjonalisti preċedenti li dejjem emnu fl-anzjani nkunu nistgħu nelbu l-isfidi flimkien. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif is-sibt filgħodu f'okkażjoni ta' jum l-anzjani fid-Dar Ċentrali ġiet organizzata ċelebrazzjoni mill-Assoċjazzjoni Pensjonanti u Anzjani Nazzjonalisti magħrufa aħjar bħala Lapan. Bernard Grech fakkar li d-dimostrazzjoni nazzjonali li se tkun qed tiġi mtella għada l-3 ta' Ottubru fil-Belt Valletta hija sejħa sabiex flimkien anzjani inklużi jappellaw lill-Gvern sabiex verament jara l-ħtiġijiet ta' kull wieħed u waħda minna bil-għan illi l-poplu igawdi minn kwalità ta' ħajja aħjar illi ħaqqu bid-dritt. Matul l-attività tkellem ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Periċi-Kalaxxone fejn insista illi l-anzjani ma jistgħux jibqgħu jiġu ignorati minn dan il-Gvern għajr għal kliem ħelu moss ekwivalenti għal bżar fil-għajn. U għassaħa illi għal-maġġoranza tal-anzjani l-akbar nefqa hija fl-ikel u l-prodotti tas-saħħa u għalhekk fakkar illi safrar illi għadda jiġifieri qabel il-gwerra tal-Vant basket tal-ikel żdied fil-prezz għal 800 euro fil-waqt li dak tas-saħħa b'aktar minn 130 euro. U insista li mhux biss l-anzjani jridu l-flus fil-but iżda s-sigurtà u serħan il-moħħ li jistgħu jippassiġġaw fl-irħula u l-bliet tagħna mingħajr ma jkunu vittmi ta' serqa jew għar. Nam fil-waqt li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino sostna li pajjiżna huwa grat għall-ħidma u valuri illi nislu fulidhom u li tulidhom. Nam fil-waqt li appella lill-Gvern sabiex verament jagħti l-attenzjoni meħtieġa lill-anzjani u mhux iħallihom fi stat ta' degrad bħalma qed jiġri f'San Vincenz de Paul. Intant preżenti għaċ-ċelebrazzjoni tal-Lapan kien hemm fost oħrajn il-mara tal-eks Prim Ministru Kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi, Katrin Gonzi, illi rrakkontat ġrajiet mill-passat. Aktar kmieni id-deputat Pola Mifsud Bonnici f'okkażjoni ta' dan il-jum saħqet illi il-poplu kollu ħaqqu d-dinjità illi tixralu. Partikolarment l-anzjani li għandhom bżonn l-għajnuna kollha meħtieġa. Hija spjegat illi sal-2021 ċifri juru li 30% tal-anzjani Maltin u Awċin kienu f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Għal-aqstant insistiet illi din hija sitwazzjoni ferm inkwetanti. Ta' fil-waqt illi fakkret illi għal-Partit Nazzjonalista kulħadd għandu valur u li kulħadd ħaqqu kwalità ta' ħajja dinjituża u mill-aħjar.